L-istaġun tal-festi ħafna, speċjalment id-dilettanti tan-nar u l-armar, jistennew bħerqa filwaqt li oħrajn ikollhom 700 sena sakemm jispiċċa għaliex ma jissapportux l-istorbju u l-masses ta' nies. Staġun illi fih jiddominaw il-patruni, fosthom il-patrun tal-Florjana San Populju. F'ċerimonja annwali s-Soċjetà Mużikali De Velena stiednet l-awtoritajiet għal din il-festa. L-uffiċjali tas-soċjetà appellaw għat-tisħiħ tal-lokalità u biex il-Kunsill Lokali jagħmel pressjoni fuq il-Gvern ħalli djar abbandonati jitranġaw u jkunu jistgħu jilqgħu fihom il-familji. L-Arċisqof Paul Cremona iddeskriva din il-festa bħala l-kontinwazzjoni tal-ferħ tas-sejba tal-fidi li esperjenza San Populju. Filwaqt li l-President George Abela fakkar fl-ospitalità tal-Maltin fosthom ta' San Populju ma' missierna San Pawl fin-nawfraġġju. Implika li din għandna nġedduha llum ma' barranin li jiġu fostna fejn inħarsu d-dinjità tagħhom u bekk nuru li aħna poplu żgħir b'qalb kbira. Qal li iżda qatt ma ninsew il-kultura ta' spiritwalità li tagħtina l-identità u tagħmilna Maltin.